Mela nilqawkom għal din it-taħdita organizzata mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb dwar il-ktieb Malti għat-tfal xi stejjer qed jaslu l-qarrejja tagħna. Magħna nixtieq nilqa' l-mistednin tagħna għandna lil Mojra Zara li hi lettriċi tad-diżinn grafiku, illustrattriċi u kittieba tal-kotba tat-tfal, tmexxi wkoll il-Malta Community of Illustrators li hija għaqda tal-Illustraturi Maltin u hija rebbieħa wkoll tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Imbagħad għandna lil Claudia Aloisio li hija lettriċi tal-istorja, riċerkatriċi tal-istudji Maltin, awtriċi u wkoll rebbieħa tal-premju. Imbagħad għandna lil Chris Gruppetta li huwa pubblikatur u editur għal dal-aħħar 20 sena tal-Merlin Publishers, huwa wkoll lettur fuq l-editjar letterarju u l-istorja tal-letteratura tat-tfal u għandu MA fil-Publishing Studies. U fl-aħħar għandna lil Sandra Healy li hija d-Direttur Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb kif ukoll awtur fost oħrajn ta' Mikelin li wkoll rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Mela, jiena xtaqt nibda din id-diskussjoni billi niddiskutu l-evoluzzjoni tal-ktieb Malti u l-qċaċet u l-limiti li qed ibaħħabbat rasu magħhom. Chris, inti li għandek esperjenza twila f'dan is-settur u inti wkoll lettur fl-istorja tal-ktieb Malti għat-tfal. Kif esperjenzajt l-evoluzzjoni tal-ktieb u wkoll x'ċaċet taħseb li laqa' imma wkoll x'limiti tiltaqa' magħhom fil-produzzjoni ta' kotba ta' tfal? Skużani, grazzi Mirjam. Il-ktieb Malti għat-tfal beda tard biex ngħidu hekk imqabbel mal-ktieb għat-tfal f'ħafna pajjiżi oħrajn. Ġifieri kellna kontra ta' Head Start, speċi fejn pajjiżi oħra letteraturi oħrajn diġà kellhom forsi letteratura tfal żviluppata. Tagħna dam ftit ma żviluppat, domna sas-sittinijiet li ssib verament waħdiet, xi Giorgio Rummina, xi ktieb l-ewwel hemm, verament waħdiet. U bdew il-kotba tfal propjament bħala kotba pubblikati tista' tidħol ħanut tixtrihom fis-snin 70, fil-bidu ta' snin 70 li orajt ilu sa 50 sena u fuqhom imma relattivament huwa żmien qasir ħafna. Jiġifieri naħseb dik dejjem irdu naħduha konsiderazzjoni meta nitkellmu forsi għax faċli ngħidu jien l-ewwel wieħed ngħidu kif il-Malti qatt m'għandniex kotba tfal dwar hekk, qatt m'għandniex dak il-ġenru, anke dawk il-konverzazzjoni qed jonqsu, però naħseb dejjem irdu nżommu f'moħħna illi beda tard bħala żvilupp. F'daw il-50-60 sena naħseb il-ktieb Malti għat-tfal mexa ħafna u ħafna. Ġifieri sija fli hu kontenut, sija fli hu produzzjoni u disinn, sija fli hu inti semmejt l-editjar jien nemmen fih ħafna. Huwa dak li għamel id-differenza naħseb bejn industrija li tkun għadha cottage industry li bħal kull industrija fair enough Malta bdejna hekk fejn kulħadd jistampa u jagħmel anke fejn kien hemm pubblikaturi imma kollox isir bejnietna speċi li huwa bidu neċessarju. Però ovvjament l-irfinar jibda ġej meta inti jibda tidħol l-editjar, meta jibda jidħol is-suq jibda jipprofessjonalizza ruħu. Jiġifieri naħseb f'dawn il-50-60 sena saret qabża kbira u imxejna ħafna. Anke l-ġeneri. Fil-bidu konna nitkellmu fuq l-istess ġeneri forsi kien hawn l-avventuri, l-umoriżmu u daqshekk. Illum il-ġurnata kull tip ta' ġeneru anke meta titla' f'YA literature l-adolescenti sir tissib ħafna. Jiġifieri ċaċet jonqos ovvjament ħafna, però naħseb biex inkunu anke fair magħna nfusna f'dan il-perjodu relattivament qasir naħseb mexa mhux ħażin. Grazzi. Claudia, xtaqt insaqsik, inti meta tkun qed toħloq ktieb ta' tfal, x'inhuma l-prijoritajiet u x-xewqat tiegħek u forsi x'limiti iltqajt magħhom u anke forsi l-femma tiegħek fuq kif evolva l-ktieb? Grazzi Mirjam. Jiena meta nikteb inkun irid l-itfal ovvjament jaqrawh. Issa ovvjament bħala kompetizzjoni mal-ktieb għandek it-teknoloġija kollha possibbli li teżisti għat-tfal. Ovvjament it-teknoloġija bl-affarijiet jiċċaqilqu u l-ktieb ma jiċċaqlaqx
Allura tittara inti kif ħatamel biex jirnexxilek forsi tirbaħ il-kompetizzjoni u tfal jibqgħu ifittxu l-ktieb. Din 2025 it-tantati tfal belf mod teknoloġiku u diġitali, ġifieri pereżempju f'Glenda ħsibta diet kif ħanamel jiena. Glenda u l-Magna tal-Granita u l-aħħar ktieb tiegħi. Et kif ħanamel biex nipprova nirbaħ l-Imbirkin tablets biex niftehmu. Allura qed ħaniprova nkun naqra mhux il-ktieb ma jistax jiċċaqlaq sa pop-up wasalna, qed ħaniprova qisni nkun naqa' differenti. Allura kien hemm ħabiba tiegħi li kienet tipo tispeċjalizza fil-portraits għattila speċi ta' ejja nippruvaw nagħmlu anke tila tidher u hekk. Affarijiet, pereżempju mbagħad jien min-naħa tiegħi daħħalt qisu mamul, għall-bidu bdejt nibża, qed tgħid il-ktieb ta' tfal indaħħallu mamul, spell ġifieri biex niftehmu, qed tu iva tħan daħħalha, mbagħad tipo nalaqa' tajjeb nipprova nagħmel affarijiet li qishom jiġbdu. Ikun hemm naqra ħsieb taf għax nibda ngħid tajt too much jew tajt qed inkun kattiva l-ktieb ta' tfal jinnaf affarijiet minn dawn. Imma qisek biex tikkompeti ma' xi ħaġa li qed tieħu kull mem prattikament mhux ħażina fiha nnifisha ta' ġifieri tista' tiġi anke abbinata mal-letteratura, imma biex nikkompeti magħha irrid nara x'sa nagħmel. Dal-ktieb ċatt tittara kif ħadd tagħmlu joqmos. U nipprova ħafna ġifieri l-aqwa li jinqara. Jiena lija l-ktieb jinqara, mhux jekk jinqara nkun ġarbaħt kollox, jekk nisma' tifla żgħira tgħidli kemm ħadd gost tipo naqrah, diġà nkun tlajt il-ġenna, ġifieri l-prijorità tiegħi dik li tkun. Grazzi. Mojra, inti attiva ħafna fil-xena tal-illustrazzjoni ovvjament, li hija xena li qabdet ħafna riċentament. Inti xi tħoss li huma l-għanijiet meta tkun qed toħloq illustrazzjonijiet tal-ktieb imma wkoll forsi xi limiti li għad hemm? Naħseb ħafna minnhom diġà semmithom Claudia, ġifieri huma simili ħafna li once li l-publisher tani l-ktieb u ħampinġih eżatt l-istess ħsibijiet tal-awtur, ġifieri irrid li fl-aħħar mill-aħħar il-ktieb jinqara x'hekk mhux ħajinqara għamilni ħal xejn tista' tgħid. Ovvjament bħala illustrator limiti huma tiegħi issa il-ħin għax naħdem ukoll full time u anke skont il-budget tal-ktieb. Ġifieri jiena nista' ngħid li jiena privileged li nista' naċċetta budget inqas u xorta nagħmel il-ktieb għax mhux kulħadd ikun f'dik il-position. Ma ovvjament it's a challenge. Allura trid tagħmel ktieb l-isbaħ li tista' b'daw il-limitations. Naħseb meta bdejt ukoll forsi anke jkun hemm illustraturi oħra jagħmlu l-iżball li tgħid ma tantx ħanitħallas ħafna tiegħu dal-ktieb mela ħantih inqas ħin u naraha tiġri ħafna dil-ħaġa. Isni iktar I guess ma maturajt fil-professjoni iktar tibda tgħid dal-ktieb irid jiġi tajjeb no matter what. Il-fatt li hemm daqshekk nies imdaħħlin fih, ħajjiġi pubblikat, ħajjiġi printed, ġie edited, xi ħadd kitbu. Xorta jrid ikun tajjeb, allura jekk ħanagħmlu irid ikun jista' jkun l-aqwa ktieb li niflaħ nagħmel li ħajinqara u li ħajkun fun u forsi naqgħu umoristiku u jittikja l-kaxxi kollha bil-Malti. U bħala illustrazzjoni in ġenerali saret iktar professjonalizzata naħseb jiena minn kif kienet qabel qed ikun hemm iktar illustraturi li jirnexxielhom jgħixu iktar minnha biex forsi jkunu jistgħu jiddedikaw iktar ħin. Saret iktar professjonali, il-budgets żdiedu ftit, ċertu kotba ikunu mejjuna bil-fondi, allura iktar ovvjament qed jitħallas l-illustratur u iktar jista' jqatta' ħin fuqu. Xorta naħseb għadha diffiċli ħafna li tagħmel għejxin minn fuq l-illustrazzjoni biss, speċjalment jekk il-focus hija illustrazzjonijiet tal-kotba. Again, minħabba li spjegajt l-ewwel li alright tista' ħatieħu budget żgħir u tagħmel ktieb ta' malajr u toħorġu mbagħad tagħmel ieħor, imma biex toħroġ ktieb vera tajjeb trid tittieħ iktar ħin milli qed titħallas fuqu normalment. Allura naħseb għadha
għada naqa' diffiċli dik il-ħaġa, anke issa ġifieri. Sandra, bħala d-direttur eżekuttiv tal-Kunsill, forsi tista' tkellimni iktar fuq il-perspettiva aktar globali ta' dil ħaġa u fuq l-istrateġija tal-Kunsill biex jgħin Eżatt, il-kodba eżatt. għat-tfal Iva, bil-Malti. mela, jina biex inkompli anki li qalu l-kollega tiegħi, fil-fatt bħala strateġija ġifri qiegħda hemm acknowledgement li l-ktieb għat-tfal wasal anki f'ċertu post ta' Malta, però fl-istess ħin konxja wkoll illi hemm affarijiet li jistgħu jitranġaw hemm ħafna affarijiet. Pereżempju nsemmu illi ikun hemm edituri iktar biex il-kwalità tal-kodba tat-tfal dejjem tkun mill-aqwa kemm jista' jkun u anki kull min jippubblika jkollu ċ-ċans li ikun hemm parajnejn oħrajn bħalma huma l-edituri li jieħdu ħsieb anki l-kitba. Jissemmew ukoll pereżempju l-aġenti li f'Malta li issa m'għandniex, però jkun hemm daw in-nies li qed jippromovu l-ktieb kemm lokalment kif ukoll anki barra minn Malta. U meta nsemmi barra minn Malta wkoll bħala strateġija qed issemmi wkoll it-tradutturi għax hawn bżonn anki li l-ktieb Malti għaliex le, għaliex m'għandux imur il-bot minn xtutna għax hawn ħafna anki traduzzjoni ta' kotba barranin għall-Malti, però mill-Malti għal barra minn Malta forsi hemm inqas. U ovvjament jiġifieri aħna lkoll dejjem u aħna għexna bħala Malta għexna b'kotba bl-Ingliż jew b'lingwi oħrajn tradotti għall-Malti, jiġifieri għalfejn m'għandux ikun hemm kotba Maltin li qed jinxterdu kullimkien. Bħala strateġija li anki issa se nibdew naħdmu fuqha jiġifieri bħala kunsill żdiedulna n-nies ukoll nirringrazzjaw il-bambin għax ovvjament anki biex torganizza bħalma qed norganizzaw il-festival kif ukoll taħdem fuq affarijiet iktar long term għandek bżonn in-nies. Bħala strateġija wkoll konxja ħafna il-limitazzjonijiet tas-suq. Ġifieri inti għandek kif semmejt il-kwalità, id-distribuzzjoni tal-kotba lokalment u barra minn Malta, ġifieri anki hemm is-suq u dak li hu. Ukoll anki biex ikollna iktar idejna fuq il-polls tal-udjenza, ġifieri biex naraw anki l-udjenza xi trid. Bħala temi qegħdin naraw ukoll kif semma anki Chris, pereżempju hemm anki Claudia li hemm ħafna temi differenti fil-kotba tat-tfal li qabel ma tantx kienu jidhru, naf fuq il-mewt, fuq il-ħajja, mistoqsijiet anki kważi filosofiċi li qed jidħlu fil-kotba tat-tfal tal-lum. Ġifieri jien naħseb illi jekk naħdmu fuq l-istrateġija pass pass li ovvjament we tick the boxes, però aktar minn hekk li jissarfu f'affarijiet tanġibbli għall-ktieb kif hija speċjalment dak tat-tfal li ovvjament mit-tfal inrawmu għarrejja għall-futur. Grazzi. Grazzi. Chris, xtaqt nitkellem issa naqra fuq il-kwalità tal-produzzjoni fil-kodba. Bħala pubblikatura għalik, x'inhuma l-prijoritajiet? Kwestjoni ta' karta, binding, stampar u x'limiti forsi waqfuk milli tagħmel affarijiet li tixtieq tagħmel. Sewwa, ħanerġa' naqbad mill-punt tal-ewwel illi fil-bidu meta beda jiġi prodott il-ktieb Malti, ovvjament f'dak il-punt l-essenzjali l-urġenza kienet li joħorġu għall-bejħ, li jibda jkun hawn ktieb Malti, jiġifieri forsi ma kienx hawn dik l-attenzjoni anke għaliex kienet dinja differenti, ovvjament, teknoloġija kienet dak iż-żmien, l-għażla ta' karta kienet li kienet, jiġifieri faċli ngħidu naqra kotba antiki ma kienx ikollhom karta iżjed cream, iżjed eco-friendly, iżjed b'opaċità li ma tellifx il-qarja, eċetera. Ma kienx hawn dik l-għażla u internazzjonalment kien hawn Malta ma kienx hawn. Ġifieri kien hemm ħafna limitazzjonijiet. Illum il-ġurnata hawn ħafna iżjed ovvjament jekk huwa karta hawn ħafna minn fejn tagħżel għax hawn iżjed stampaturi, hawn iżjed importaturi, hawn anke stampaturi ovvjament barra minn Malta. Jekk huwa disinn, illustrazzjoni fejn qed tgħid Mojra, jekk hawn ġifieri ipprofessjonizzajna ħafna. Però ninaqat ma' li semmit Mojra l-ewwel illi l-isfida hija mhux li m'hawnx il-kapaċità teknika jew umana, l-isfida hija li l-budgets huma li huma. Jiġifieri jiena faċli ngħid
immur indur l-stands hawnhekk, pereżempju għaw eżibitur partikolari għandu sezzjoni mill-stand verament sabiħa ta' special luxury editions ta' kodba barranin ġifieri bl-Ingliż. Bellezza t-tifla tiegħi l-ewwel waħda ġiet xtraħt minn hemmhekk. Faċli ngħid il-aħwa daw kemm nixtieq nagħmluhom bil-Malti kif m'għandniex Malta. Nixtieq nagħmluhom u nippruvaw, imma u l-kapaċità teknika u umana għawhom, jiġifieri mhux għax m'hawnx diżinjaturi, m'hawnx illustraturi, m'hawnx stampaturi, m'hawnx karta, m'hawnx tip ta' inka, eċċetera. Ħafna bjaw u jekk m'hawnx faċli ħafna jisors minn barra minn Malta, però il-prezz tal-produzzjoni hu li hu. Ġifieri aħna għamilna luxury edition kombinazzjoni ta' awtur li ir-raġel ta' awtriċi li hawn fuq dal-panel ta' David Aloisio. U għamilnieh u naħseb mingħajr falsa modestja iqabbilha mal special luxury editions ta' barra, però kellu jiġi jinbih €65. Ġifieri mbagħad hemmhekk tħabbat wiċċek ma' dak li jkun tifhem li ħajħsibha mhux darbtej 10 darbiet qabel jixtri romanz li tajb kemm hu tajjeb fid-dinja tal-lum fi għandna tant il-budgets koħat li għandu ħafna fejn jonfoq €65 fuq ktieb. Barra minn Malta fi eventi produzzjoni għandek economies of scale u l-gbar kapaċi tagħmilhom binqas. Fatt tmur fuq l-stand li semmejta dal-eżibitur tara li nbijaw forsi mal-€20 xi ħaġa hekk. Jiġifieri id-daqs ifixkilna. appuntu daqs ifixkel, ġifieri kif semmit Mojra fejn l-illustrazzjonijiet, l-istess għax kien qabad illustratur hemm il-spejjeż jekk għamel id-diżin jekk qabad l-istampar u ħanamel kaxxa biex il-produzzjoni tiżbaħ għandek il-slipcase tiswa iżjed jekk toħolq ċertu effett biex jiġi dak li ngħidu luxury edition dak l-edging li huma dal-spraying mal-ġen. Kollha jtellaw il-flus. Ġifieri imma mbagħad qed titkellem fuq suq żgħir, fuq runs żgħar ħafna. Ġifieri il-ceiling hemmhekk qiegħed mhux u tekniku kif kien fi żmien, mhux li m'hawnx il-kapaċità umana jew teknika, imma huwa taħt għad-daqs u realtà tas-suq. Mojra u Claudia, forsi inti Mojra peress li nimmaġina li sensittiva ħafna għal il-ktieb kif jidher viżwalment, għandek xi esperjenza marbuta ma' di kwalità u forsi jista' jkun li wkoll kwistjoni ta' edukazzjoni li l-qarrej jew ix-xerrej jidra li forsi ktieb jista' jiswa ftit iżjed jew aħna pajjiż żgħir u m'għandniex salarji kbar, imma Naħseb fiċ-ċirku tagħna nifhmuha li ktieb jista' jiswa ftit iżjed għax ovvjament hemm il-budget u l-market u li hu, però naħseb diffiċli naqra li l-udjenza tifhimha dik il-ħaġa. Naħseb jiena li l-ewwel ħaġa li kieku jiena persuna li m'għandix naqsam mad-dinja tal-kotba, jekk nara dal-ktieb jiswa €65 u mbagħad immur u nara ktieb fi stand oħra ktieb whatever bl-Ingliż li jiswa €20 mhux bil-fors kwestjoni ta' ignoranza jew hekk ta' ma ġast li ma tkunx taf is-settur, naħseb li ħatejt naqal aħwa kemm hu għoli. Tista' tipprova teduka, imma diffiċli naħseb, diffiċli biex tfehmha xi ħaġa hekk. Ġili, jisni nitċekkjajin fuq il-ktib tiegħi għax aħna ovvjament intuħ il-pubblikatur u mbagħad jisu il-pubblikatur jiddeċidi l-prezz, inti ma jkollokx kontroll. U ġili mbagħad meta nittawwal ngħid tistrina huwa naqra mhux għoli, mhux irħis daqs daw li naraw €3 pereżempju. U ovvjament il-poplu in ġenerali jekk it-tfal ħajtolbuh il-kotba u hemm wieħed jinnaf €16 li ieħor €3 ħajmorru għat €3. Tgħidli kif ħansolvuha, aħna m'għandniex kontroll fuq is-suq enormi li kapaċi jagħmlu €3. Imma forsi jien naf proposta tista' tkun illi ikun hawn forsi għajnuna wkoll anke pereżempju b'dawn il-vouchers lil-prodott Malti. Mhux qed ngħid ktieb bil-Malti, jista' jkun ktieb bl-Ingliż li huwa xorta prodott Malti li inti forsi ma nafx tipprova tinkoraġġixxi li dawk jintużaw wara kollox huma ovvjament flus Maltin jintużaw fuq prodott li huwa Malti biex is-suq tagħna li hu żgħir naqilgħu naqal fuq u s-suq li diġà kbir ovvjament ma nkomplux inkabru s-suq il-kbir biex niftehmu forsi idea li f'dik business ta' naħseb għax inti
ġenitur illi ħajmura l-irħas, sejna ġenitur ukoll, ovvjament jekk joġoba ktieb li jużabih peress li aħna tnej fil-kodba kif semma Chris, ħanixtrula ovvjament qas niflaħ ngħidilha le, saħħa tifla jew tifel qed jgħidulek irrid ktieb flok xi ħaġa oħra nixtruh imma nifhem illi kif qalet Mojra l-budgets huma differenti, allura ħajmorru għall-irħis. Importa kemm inżid kumment Iva, mal-qalet mela. naqbel 100% mal-qalet Claudia. U fil-fatt jekk nista' nżid esperjenza li kellna bis-sena appuntu bil-vouchers, kif se jien ovvjament inkun fuq l-istent tagħna nara l-kodba u innotajta ħafna illi tfal u ġenituri peress qed jużaw il-voucher, allora mhux flus tagħhom fis-sens voucher, ħadu riskju diversi drabi bi ktieb li forsi jiswa ftit iżjed. U jien għax ovvjament inkun naf għax huma huwa x-xogħol tiegħi, ninnota li kodba normalment forsi ma tantx jimxu u naf illi waħda mill-stumbling blocks hija l-prezz, hawnhekk forsi jieħdu naqra riskju iżjed għax jgħidu isma' orajt jiswa 12 euro, ma 12 euro mhux qed noħorġhom minn buti fl-aħħar mill-aħħar għax voucher. U t-tinnut jiġifieri naħseb li appunt validu immens ta' Claudia. Nżid xi ħaġa oħra ma ta' Chris li din l-inizjattiva kienet tajba tal-20 euro voucher, il-verità qalat in-nies mid-dar. Letteralment jiena aħna ġejna kważi kuljum qalat in-nies mid-dar li hija xi ħaġa in my opinion li naħseb it's a first li tara dawk in-nies kollha jinqalgħu għax ovvjament inti jekk għandek 20 euro voucher mhux se tħallihem. Ġifieri dik hija vera tajba li qalat in-nies mid-dar ġo ħafna. Eħe. U naħseb anke l-fondi jgħinu biex forsi appoġġaw proġetti li jkunu naqra iktar. Iva, le fil-fatt anki bħala kunsill aħna hemm il-book fund illi hemm budget għalija. Fil-fatt anki, skużawni għax il-numri jiena ninsihom, kien hemm anki 15,000 euro iktar mis-sena l-oħra li issa għandek 135,000 biex jitqasmu fil-book fund. Il-book fund jistgħu japplikaw għalija speċjalment dak min ikollu ktieb self-published biex ikun jista' jippubblika l-ktieb ikollu l-ispejjeż tal-editur, l-ispejjeż tal-illustratur, l-ispejjeż tal-istampar u jkunu jistgħu anki jipproduċu kotba li hemm capping ta' 5,000 għal kull proġett. Kien hemm 72 sottomissjoni u daw ġifieri jkunu anki fit-traduzzjonijiet kif semmejt l-ewwel li jkunu jistgħu jieħdu mill-book fund biex jitraduċu l-kotba. Però jkun hemm ħafna anki kotba bil-Malti jew bl-Ingliż għax Malta il-kotba anki jirċievu ISBN Malti, kotba bil-Malti u bl-Ingliż anki li jkunu eligibbli biex jiġu hawnhekk fil-festival, basta jkunu pubblikati hawn Malta. Bħala fondi wkoll imbagħad hemm il-book prize ovvjament li xi ħadd jieħu il-premju tal-book prize. Hemmhekk ġieli ma nsibux biżżejjed, ma nsibux daqshekk li jkunu finalisti pereżempju għall-kotba, ma kien nixtiequ li jkun hemm iktar min japplika għall-book prize. U ġifieri nerġa' bħala spejjeż konxi speċi li hemm anki ċertu spejjeż, però nista' ngħid anki li l-kotba li jinbiegħu hawn Malta speċjalment tat-tfal qegħdin prezz li jiena ġifieri anki qed nitkellem anki bħala ġenitur u bħala awtriċi li huma li jintlaħqu. Ġifieri ħafna mill-kotba kif qed jgħid Chris ġifieri hemm oħrajn li jkunu naqra iktar, però hawn għażla vasta ta' kotba li jistgħu jintlaħqu. Grazzi. Grazzi. Jiena niftakar il-kotba li kelli meta konna tfal ta' Fra Modest, ta' Rempuċu Belt il-Ġobon, ta' Sardinello. In-narrattiva fil-kotba kif inbidlet? Hemm biżżejjed oriġinalità? Chris, inti meta tkun qed tfittex kotba biex tippubblika xi stejjer tfittex u qed tosserva xi xejriet ġodda li jfittxu l-qarrejja u anke meta mqabbel ma x'qed jiġi ppubblikat internazzjonalment? Iva, bla dubju, it-tip ta' kotba kif aċċenajt ftit fil-bidu, il-firxa żdiedet immens, mhux biss fil-kwantità, imma anke kif qed tgħid inti t-tipi ta' kotba, jiġifieri il-kotba li semmejt inti kien hemm ċertu iffokati ġeneralment umorizmu, avventura, stejjer tal-annimali, bdejna minn hemm u maħud mill-klassiċi jiġifieri, però il-firxa kienet dik più o meno, biż-żmien żdiedu u żied il-fantasy u żdied kważi kull tip ta' ġeneru. Anki ġeneri iżjed diffiċli, ftit iżjed
forsi problematiċi, nużal virgoletti ovvjament, per se nitkellmu kodba tfal, u li jmissu tematiċi jinnaf fuq disabilità, fuq jinnaf per eżempju xi sentej l-oriġna graphic novel fuq gender-based violence mhux għall-adulti, għall-adolescenti YA li ftit snin ilu naħseb kont nimmaqid stess kieku ġie għandi proġett hekk ftit snin qabel, żgur kont ngħid li għalih. Jiġifieri l-għażla kibret. Inti qed li x'infittxu nitqablux ma ta' barra. Ara, ikirt inkun onest, naħseb ġeneralment dejjem ikun hemm ftit lag minn trend li taqbad barra, però biex għen niddefendi l-industrija u l-awturi u kull min jaħdem fil-manuskritti, mhuwiex tant għax ikun hemm lag fjan għax hekk, imma għax trend ovvjament by definition tibda b'mod internazzjonali sakemm jinkiteb xogħol, ma ninsewx kif semmit Mojra fuq l-illustraturi, l-istess l-awturi huma prattikament kollha part-time, kollha għandhom day job ieħor, ġifieri jridu jiktbu m'għandhomx il-lussu li qegħdin full-time jiktbu ġata kollha. Allura ovvjament jekk hemm trend ġdida sakemm l-awturi qed jiktbu fuqha jgħaddi ftit ta' żmien. Il-limitazzjonijiet, skużan ħan nirrepeti ruħi, huma dejjem l-istess. Ġifieri inti jkollok kodba illi dej push boundaries li tixtieq u naħseb nittama li ħafna minnhom nippubblikaw minnhom imma ġieli jkollok tip li tajt dan lokalment is-suq tiegħu tant ħajkun xkejken li jiena mingħajr fondi, ora kif semmit Sandra mill-Book Fund, eċetera, imma mingħajr fondi da ma jistax jiġi pubblikati. Ġifieri naħseb mxejna ħafna fejtu ġeneri, stili, eċetera, li forsi jifdal nimxu mhux għax partikolarment mhux qed jinkitbu ovvjament il-kwantità ta' awturi u li ta' kull pajjiż ta' 500,000 ruħ, imma jew xi jinkitbu jew mhux jiġu ippubblikati, imma għax hemm din issue tas-suq. Niġu dejjem għaliha sfortunatament hija realtà. Nistgħu nippruvaw nduru ftit magħha b'fondi, b'vouchers, eċetera, però ir-realtà tas-suq li l-ktieb huwa speċjalment iktib bil-Malti, terġa' ma ninsewx illi mill-popolazzjoni Maltija għandek biss parti mhux kollha illum il-ġurnata inqas li huma Maltin jaqraw bil-Malti. Jiġifieri meta u dan mhux qed ngħidu b'ebda sens ta' ovvjament polemika, eċetera, sempliċement illi meta inti qed tot kemm għandek qarrija potenzjali titqis biss jekk aktib bil-Malti lil dawk li komdi biżejjed jaqraw bil-Malti. Claudia, il-lingwa u t-ton li jilħaq l-tfal, taħseb li nbidel ma' żmien u kif inti sewa għal-kodba ta' tfal titqisu jintlaħaq bilanċ bejn lingwa karizmatika u aċċessibbli imma li ma tkunx simplistika żejjed u laqas ma tippatronizza. Kif tara li it-ton evolva matul iż-żmien biex forsi jsir inqas preskrittiv imma xorta jgħallem mingħajr ma Il-ton evolva. Issa, ovvjament, inti l-importanti li l-ktieb tagħmlu aċċessibbli. Ġifieri jiena meta nikteb di ma tkunx pjattaforma lija biex nuri kemm jien brava, għax inkella jekk jibqa' fuq l-iskaffa allura ma lħaq xejn. Allura inti tittara kif it-tfal ħajifhmu. Infatti ġieli insib din il-battalja miegħi nnifsi li meta nkun qed nikteb pereżempju bejn l-età ta' 0 għal 7 snin. Inkun irrid nikteb kif inħossni tajba nirrakkonta, ma fil-verità ngħid tara di mhux sa tinftiem, di mhux sa tinftiem, di tissimplifika ruħha, ġifieri li t-tifel jew t-tifla jridu jifhmu dik hija l-ewwel ħaġa. Minn banda mbagħad trid plot inti, trid plot, trid climax, trid sense, trid setting, ma ġistax tagħmel ktieb u mbagħad qisek f'kelma waħda tibbanalizzah biex taf kif mbagħad jifhmu it-tfal għax it-tfal wara kollox huma persuni qegħdin fir-realtà tagħna huma mhumiex maqtuwajn mill-adulti ġifieri qed jgħixu li qed ngħixu aħna, bdejtu tgħidu anke semmejtu temi li huma naqra pereżempju koroħ, jinnaf mewt jew hekk. Daw qed jgħixu fl-istess dinja tagħna, ġifieri aħna da mhux a garden of delight il-letteratura ta' tfal, hija tirrappreżenta r-realtà tal-ħajja. Ġifieri u inti semmejt punt ieħor li ma nippatronizzawx l-tfal. It-tfal mhumiex ovvjament proprjetà tal-awtur, jiġifieri jiena nipprova ma nkunx didattika iktar milli qed nagħti ferħ,
il-ktib tiegħi jrid ikun li ħajati gost. Wara kollox inti għalfejn taqbdu l-ktib. Żgur mhux biex tistressja ruħek, inti ħataqbdu biex tieħu gost. Issa jiena l-arrej żgħir mhuwiex tipo proprjetà tiegħi, allura ħantih gost qabel nagħlmu. Issa jekk in the process qed jitgħallem, tikka tajba, imma le, u fil-ktieb irid ikun hemm, irid jisib leħnu il-arrej aktar milli jkun hemm il-leħen tiegħi ta' persuna li qed nipprova nagħllem. Grazzi. Grazzi. Sandra, inti fil-kodba tiegħek indirizzajt temi bsin bħas saħħa mentali u anka tfal foster care u da żmien isu hemm xejra wkoll li ċertu temi li qabel kienu tabu jissemmew fil-kodba kif ukoll narrativi li huma iktar inklużivi f'etniċitajiet u ġeneri differenti u anka xi enfasi fuq l-emozzjonijiet. Inti kif ħloqta dan il-bilanċ? Mela, ħana bħala bil-kappell ta' direttur speċi se ngħid illi peress li anki qisu letteratura Maltija qed tiġi in kuntatt ma' letteratura barranija, allura ovvjament l-awturi Maltin qegħdin jaraw anki il-temi li qegħdin jiġu trattati barra minn Malta, però aktar minn hekk anki l-awturi mhux qegħdin nagħmlu hekk issa ħanitkellem bħala awtriċi qegħdin nagħmlu hekk sempliċiment għax qegħdin naraw awturi barranin, nagħmlu hekk għax qegħdin naraw ukoll li kif semmejna qabel anki t-teknoloġija forsi qed titfa' tfal in kuntatt ma' ħafna temi. Jiġifieri li forsi anke qabel ma kinux jiġu trattati la fil-kodba u laqas kien hemm teknoloġija biex joħorġu. Allura issa ovvjament l-tfal għandhom iktar għarfien, it-tfal minn dejjem kienu orrif, fis-sens li it-tfal minn dejjem kienu jinnutaw kollox, issa qed jinnutaw kollox, imma qed isibu anki konferma tal-li qed jinnutaw mit-teknoloġija mill-għalfejn m'għandhomx ikollhom konferma wkoll bil-kodba li qed jaqraw. Jiena bħala awtriċi issa qed nitkellem, dejjem kont konxja anki li it-tfal you cannot talk down at them, anki bħala dejjem kellimt l-tfal mod ovvjament age appropriate, però dialogu magħhom u nirringrazzja l-Mulej anke speċi li għaddi dialogu sissa. Illi kif naqbad ngħid bħala kodba it-tfal jien għandi fil-fatt ktieb fuq is-saħħa mentali. Kont ta' tfal. Għaddejtu anki lil psychologist biex anki tgħidli jekk kienx qed ngħid affarijiet kif suppost. Fil-fatt kien hemm xi affarijiet li bdilt. Però huwa tema u hemm anki kodba ta' tfal fuq il-mewt, fuq il-ħajja, għandi ieħor ovvjament fuq il-mistoqsijiet li jsaqsu tfal. Però Alla ħares ma kienx hekk għaliex it-tfal mhux qegħdin jgħixu ġo bozza u tista' anki qed tkellimhom b'mod kif semmit anki Claudia ovvjament illi ma m'intix qisek qed tallimhom. Il-pubblikatur tiegħi anki jgħidli illi it-tfal l-kodba m'għandhomx ikun fihom qisu lezzjoni il-moraliżmu li forsi kien hemm fl-antik. U l-itfal anki jinterpretaw l-affarijiet anki skont l-idejat tagħhom. Ovvjament xi kultant ikun hemm bżonn anki li jitkellmu qed jiddiskutu jew ma' sħabhom jew mal-guardians tagħhom. Però nemmen ħafna fiha anki li it-tfal qed jinterpretaw u jirrelataw mal-karattri li hemm fil-kotba. Grazzi. Grazzi. Mojra, l-illustrazzjoni tista' toħloq narrattiva parallela fil-kodba biex tikkumplementa il-test minflok ma forsi sempliċement irrepetih. Inti tesperjenza di meta tkun qed toħloq l-illustrazzjoni u tara biżżejjed varjazzjoni fl-istili ta' illustrazzjonijiet li qed ikun hemm fil-kodba Maltin. Mela, ħanibda mill-ewwel waħda. Dik normalment tiġi mill-illustratur li jara ktieb li tintbatlek l-iskript u tgħid alright mela dil-ħaġa ħanpinġiha bil-fors. Issa ħanżid qisu lejer ieħor ta' narrattiva u ħanżid dettall emmulaw. Ġieli anke nibgħat email lill-awtur jew l-awtriċi ngħidla isma' titnagħmlu hekk u hekk biex qisu indaħlu qisu meaning ieħor fl-istorja. Jiena għalija ovvja tagħmlu aħjar il-ktieb u anke ttieħ ċertu tista' terġa' taqrah
u tuħu gost taqrah u ikun layered u bħal meta terġa' tara film u tibda ssib affarijiet differenti. It-tieni mistoqsija x'kienet, sorry. Meta tħares lejn ix-xena lokali tal-illustrazzjoni tara biżżejjed varjazzjoni fl-istil, hemm limiti li forsi ċertu tipi ta' illustrazzjoni mhux qed jirnexxielhom insibuhom fil-kotba. Le, hemm ħafna illustraturi li jaħdmu b'modi differenti, ġifieri naħseb varjetà hemm. Ovvjament, again, broken record il-budget, ġifieri ċertu tip ta' dettall m'intix ħassibu naħseb jien. Jew inkella jekk ħassibu ħajkun xi ħadd li għandu ħafna ħin u ħajgħid, you know, so this is my baby, ħanqatta' ħafna ħin fuqu dal-ktieb. Imma again, m'intix as such qed tiġi compensated għal dak il-ħin. Ġifieri naħseb f'dak is-sens li m'hawnx mhux għax m'hawnx talent, għax naħseb fejn jidħlu trends kulħadd jaf x'inhuma, kulħadd għandu Instagram u TikTok, kulħadd isiefer. So dik naħseb għax varjetà naħseb li hawn. U biex norbot ma' di, xtaqt niddiskuti wkoll kwistjoni tal-intelligenza artifiċjali li qed tkun teddid forsi għall-illustraturi wkoll għall-kontenut in ġenerali tal-ktieb. Kif taħseb li dina qed tilab fix-xena lokali u x'approċċ se nieħdu? Ħan nirriġettawha kompletament? Ħanarawha bħala għodda li forsi tista' tgħin ix-xogħol prinċipali jew qed ikollna nċedu għaliha? Ara, di mhux kulħadd jaqbel fuqha sewwa, ġifieri hemm min, infatti kellna panel tal-Malta Illustrators u kellna żewġ illustrators minn Valencia qalulna li assolutament ma jaqblux minħabba environmental impact u li mbagħad iddiskutejta di l-environmental impact ma' Professor Gordon Patch li huwa qed jikteb l-istrateġija fuq l-AI u qalli li speċi ta' hemm ħafna affarijiet oħra li għandhom l-istess environmental impact li mhux qed titkellmu fuqhom. So jiena ma nafx eżatt biżżejjed fuqhom biex ngħid isma' mhux ħanużaha ħabba dik ir-raġuni. Però jiena personali bħala kif naħdem nużaha bħala tool. Ġifieri jiena naqbel li tintuża bħala tool. Ir-raġuni li jekk hemm kumpaniji kbar li qed jużawha bħala tool għaliex għandi jien inwaqqa' l-ġebla fuq saqajja u ma nużahiex. I mean literalment I'm shooting myself in the foot naħseb. Però bħala AI bħala finished product, ġifieri naħseb ma wasalniex sem li nista' nagħmel ktieb nara ta' ġifieri min jagħmel self-published books bl-AI, imma jidhru, ġifieri jiena kif narahom ngħid dan magħmul bl-AI u naħseb fil-verità ma jimxux. I mean, qed naħseb, ġifieri m'għandix data li ngħidlek żgur ma jimxux, imma naħseb in-nies saru tant jaraw AI li kważi anke persuna li ma tifhimx il-kodba tara u tgħid dak magħmul bl-AI. So naħseb hemm competition imma naħseb mhux competition li ma nafx forsi Chris jista' jgħidlek aħjar flok ħanuża artist ħanagħmel ktieb totalment bl-AI, ma nafx. Forsi Chris jista' jgħidilna wkoll f'liema sitwazzjoni qegħdin il-pubblikaturi viżavi dil-kwistjoni. Fil-fatt qed nisma' l-Mojra u qed naqbel magħhax fil-verità. Jien approach simili nieħu, ġifieri tentazzjoni tkun li tmur all out kontra. Għal ħafna raġunijiet. Però bħala għodda biex nirrepeti l-qalet Mojra, bħala għodda naħseb inkunu boloħ l-illustraturi, aħna, ġifieri ħana ċaġa ovvja, imma skont kif tuża. Jekk ħatuża kif semmit Mojra biex inti qbad u biex ifrankajt ma qabadx illustratur għamilt picture book kollu bl-AI, iva se jiġi jidher, nikkonferma li staqsit Mojra, iva ħajrifletti li mhux se jibqa' irid nara ktieb jimxi li u minn dawn li jkunu obviously AI generated. Nifhem ix-xewqa ta' dak li jkun da bħal meta jien inqabbilha. Ormai għandi żmien biżjed niftakar meta kienu daħlu il-Mac computers bħala
għodda fin-90s fis-sens kienu ġa daħlu, ma meta daħlu saru żied aċċessibbli li kulħadd seta' jkollu software u mill-Word bdejna kulħadd seta' jagħmel layout però għadna sal-lum min ikun il-layout għamlu d-dar ebda disrispett ma ġifieri mhux professjonist, id-differenza tara u tidher li xi ħadd orrajt inbilli għandek l-għodda ma jfissirx li milli hija aċċessibbli, jiġifieri ma jfissirx li hemm it-talent u x-xogħol u t-training ta' warajja ħajder. Issa meta hemm naħa l-oħra illustratur jista' jkun awtur jużaw l-għodda tal-intelligenza artifiċjali biex tgħinhom bħala għodda jien hemm diżinjatur li jgħidli jiena nqabbilha bħal meta fil-bidu ħareġ Photoshop. Qabel Photoshop konna nużaw affarijiet ħafna iżjed time consuming. Photoshop sirna nistgħu nagħmlu ċertu affarijiet. Xorta jekk naqbdu jien Photoshop li ma nifhimx ħa nagħmel straġi u mhux se nagħmel ix-xogħol li toħroġ bih Mojra jew li joħroġ bih illustratur u diżinjatur, ġifieri fejn tuża bħala għodda. Jgħin b'affarijiet ħafna iżjed mundane, jiġifieri jiena nuża affarijiet AI f'affarijiet imma ta' edmin tad-dinja dinja tal-pubblikazzjoni. Sfortunatament mhix biss is-sabiħ tal-editjar tal-li taħdem mal-illustraturi mal-awturi, fiha ħafna affarijiet tedjanti ta' kuljum. Hemmhekk iva m'għandix problema. Ġifieri imma naħseb illi l-intelligenza artifiċjali użata biex nitfgħuha hemmhekk tkun tidher ma jkollix dak il-karattru illi infittxu naraw u ir-riżultati naħseb jidhru b'mod ċar. Okay, grazzi. Forsi nistgħu nibdew nagħlqu u Sandra, forsi tista' tkellimna naqra fuq kif il-ktieb Malti għat-tfal kif ikampa internazzjonalment? Fuq livell ta' li ma kodbet jiġu tradotti lejn lingwi oħra kif ukoll fil-Malti. Malti, mela, qegħdin jiġu tradotti, fil-fatt anki tiegħi ġew tradotti f'ċertu lingwi u nixtieq insemmi fil-fatt anki l-ewwel semmejt nixtieq naqgħod anki mal-aġent pereżempju għaliex l-ewwel anki tkellimna fil-fatt fuq pereżempju l-Culture Diplomacy Fund illi ikun hemm kodba, ikun hemm fund fil-Foreign Affairs illi tintuża mill-ambaxxati jew mill-ambaxxati ta' Malta barra minn Malta biex jiġu tradotti kodba Maltin u jiġu esportati barra minn Malta. Fil-fatt tiegħi għandi ktieb jiġifieri li ġie wkoll ħasem fil-Culture Fund u sejħu sem dalwaqt. U fil-fatt jiġifieri hija għodda li anki jekk forsi jkun hemm iktar struttura biex ikun hemm iktar networking aħna bħala kunsill nieħdu sehem fil-London Book Fair fil-Frankfurt u hemm ukoll inizjattivi anki bilaterali ma' ċertu pajjiżi jew inkella jkunu MOUs pereżempju ma' aġenziji privati illi jew book councils oħrajn. Naħdmu iktar biex ikun hemm iktar esportazzjoni fil-fatt anki jissanna persuna fuq internationalization. Kien hemm diġà ta' ġifieri efforts ta' internationalization, nistanna persuna appuntu fuq hekk. U l-ktieb ta' tfal huwa wieħed mill-esportazzjoni li nagħmlu. Xi kultant pereżempju tinduna li forsi il-kuntest jew l-idjoma ma tkunx ħatoqgħod 100% għal barra minn Malta, u dak ovvjament imbagħad jidħlu l-adattamenti tal-kodba li nistgħu nagħmluhom fuq it-traduzzjonijiet. Li nixtieq insemmi malajr ukoll li qegħdin naħdmu anki biex ikun hemm iktar ħwienet speċjalizzati biex jinbijaw anki ċertu kodba f'dawn il-ħwienet. Apparti li qed naħdmu wkoll fuq pop-up bookshops, ikun hemm kodba ħwienet tal-kodba iktar b'mod permanenti li ma jkunux daqshekk kummerċjali u jbijaw anki forsi ċertu ġeneri ta' kodba. Jiġifieri qed ngħidlek l-istrateġija hija ambizzjuża mhux ħażin, però nisperaw li bil-ftit il-ftit jew anki skont id-deadlines li għandna jirnexxielna nagħmluhom kollha. Okay, grazzi. Forsi nistgħu nagħlqu bl-aħħar 3 kummenti minn għandkom li tixtiequ żidu xi ħaġa u forsi x'taħsbu li jeħtieġ isir jew x'tixtiequ li jsir. Ara, mali imxejna nixtieq nara semmejniha iżjed firxa wiesa ta' kodba, iżjed esperimentar, però nixtieq ukoll semmejniha ftit iżjed irfinar.
is-CIM, fejn hu l-editjar, fejn hu l-idea antika kif semmejna kif jibda b'cottage industry fejn teħriġ xi ħaġa milta kollha inti u ħriġtha li diġà tinqata' sew, li forsi tinqata' iżjed għax nibqa' nemmen ħafna li differenza meta ġieli ngħidu għandna frażi kera ħafna ngħidu da qisu ta' barra jew mhux qisu ta' barra li ddejjaqni għax timplika ċertu inferiorità eċetera, però li forsi waħda mill-distinzjonijiet bejn meta bla ma rridu ngħidu dak qisu ta' barra huwa x-xogħol ta' tim kbir li jkun sar biex prodott sar. Għaliex ovvjament għandhom iżjed riżorsi kif tkellimna eċetera, imma dan l-irfinar sija min-naħa ta' editjar, sija min-naħa ta' ix-xogħol li jittieħed kif semmit Mojra ċertu deċiżjonijiet anke ta' illustrazzjonijiet mhux dik tradizzjonali li fejn għandek mela test u stampa eżatt tirrifletti biss it-test, stili, esperimentazzjoni ġeneri differenti. Dak l-irfinar nixtieq nara iżjed minnu. Jien l-ewwel wieħed ta' jiġifieri mhux qed nipponta hekk. Però jekk tgħidli għal quddiem dik nixtieq apparti l-ovvja l-affarijiet kollha li xbajna nsemmu ta' budgets ir-realtajiet imma biex dawk. Fuq l-innovazzjoni, għax aħna ossessjonati bl-innovazzjoni, rridu nkunu innovattivi, ħan ikkompetu mas-suq ta' barra. Ġieli l-innovazzjoni iġġiba isek minn sferi internazzjonali. Issa meta tkun ħatinstema naqra fani, imma meta tkun innovazzjoni, tkun innovazzjoni innovattiva. Mhux naqgħu f'dak iċ-ċiklu illi tant jisna nilbsu kappelli mhux tagħna, nipprova nkun innovattiva, imma fil-verità qed nipprova nikkopja jew nisforza stili ta' ħaddieħor fuqi. L-imbagħad ħanerġa' niġi naqa' għal more of the same. Ġifieri qed nisforza fuqi. I am not feeling it, mhijiex tiegħi, u qed niġi more of the same imbagħad. Allura inti tkun innovattiv imma irid ikun jiffittja l-karattru tiegħek biex joħroġ sew, għax inkella jiġi jidher ktib sfurzat. Biex jibqa' awtentiku. Eżatt, jibqa' awtentiku, ġifieri ma jimpurtax billi pereżempju ktib minnhom ħriġtu qisu narrattiva tradizzjonali ma fiha xejn ħażin fiha nnifisha, tista' tkun stil. Ma jimpurtax billi inti tkun innovattiv, imma oħroġ bl-idejat tiegħek. Aħseb, jiena naħseb li ħafna mill-ħin mhux iktar inqattaw naħseb milli nikteb jekk qed inkun qed nikteb għat-tfal speċjalment naħseb u nibda ngħid imma din hija jien tipo ma rridx nilbes kappelli ta' ħaddieħor u jidhru li mhux jien, u ġieli nara li f'din il-ġirja li għandna l-innovazzjoni jiġieli jkun hemm min ikun qed jiġbaħ naqra lil xulxin. U allura taħseb naħseb jien qabel tikteb. Grazzi. Mojra? Ma tantx għandi daqshekk xi nżid, naqbel ma' Chris u ma' Claudia wkoll l-irfinar u l-innovazzjoni u naħseb simili tal qalet Claudia biex nieħdu iktar riskju wkoll fil-kodba. Naf li diffiċli għax ma tafx ovvjament ktieb kif ħajmur, anke fejn tidħol illustration li mhux bil-fors taf kif dejjem hemm dik l-idea li għax dan huwa l-istil tiegħi mela ħanibqa' nagħmel kollox dan l-istyle, imma jiena ma nara xejn ħażin li għandek proġett ġdid and you go a step further u tipprova xi ħaġa anke li taħdem fuq il-karta, again qed tipproteġi nqalilek innifsek mill-AI. Tkun hemm ħafna illustrazzjoni diġitali. Eżatt. Naħseb li għandna nieħdu in consideration. Again, ħaddu miktar biex tagħmlu l-ktieb so ħataffettwa il-budget ukoll, imma naħseb min-naħa tal-illustration nixtieq nara iktar varjetà u li tiġi naħseb anke mit-tip ta' affarijiet li aħna stess qed naraw għax aħna bħala illustrator se tinfluwenza ruħek mill-affarijiet ta' madwarek, mill-kodba l-oħra u kultant naħseb għandna aħna stess naqraw il-kodba ta' tfal, volja aħna adulti u naraw x'qed joħroġ issa mhux biss x'ħareġ fi żmienna ħalli naraw x'qed isir issa u dak li qed imur tajjeb ukoll.